Mela, illum il-podcast sa nagħmluh ma' kollega. Kollega ħafna żgħar minni mill-età, imma antik ilu, kważi minn meta kont għadni żejjien. Kien iżgħar, imma beda qisu ta' 16 naħseb. Clinton, tal-argument. Jien niftakar l-argument, kien jismu meta kien hemm Marka Bera. Marku Tajjar. Marka Bera wkoll. Dak Studio 132 kien ta' Marka Bera. Imma l-istess kien fuq Jiddiskuti l-loggi. Super One, dak ismi ma kienx One, Super One. Imbagħad daħal Marku Tajjar. Fi minn Marku Tajjar tħalt int? Jiena kont qed nagħmlu ma' Marku Tajjar. Dak niftakar. Imbagħad ovvjament. Ħadtu fidejk. Ħadtu fidejk kif Marku Tajjar kien waqaf. U ilu? Jien inni fl-isport fil-1 23 sena. U nagħmel l-argument għal ftit iktar minn 17 sena kmister żball. Però ma tiddejjax. Jiena nemmen. Tajja ma tiddejjax. Jajjik mod ġenerali, ġifieri kull minnu fit-televiżjoni, kull minnu fil-medja. Il-medja ġib il-pressjoni tagħha għaliex jekk inti fl-opinjoni tiegħi trid tkun bilanċjat, trid issib it-triq tan-nofs kollox f'kull argument tiegħek, tipprova tattakka l-idejat iktar mill-individu u dik iġibek ċertu pressjoni għaliex inti tivverifika l-fatti f'ħafna midrabi anke meta ovvjament ma tkunx preżenti f'ċertu affarijiet. Ġifieri jiena naħseb illi l-medja llum il-ġurnata saret iktar diffiċli milli kienet. Naħseb mhux ħanejt 15-20 sena ilu kienet faċli, però l-isfidi tal-lum il-ġurnata huma totalment differenti. Llum qed tikkompeti ma' ħafna affarijiet, qed tikkompeti waqt li jkun qed jixxandar il-programm tiegħek jew qed jixxandar dan il-podcast minn naf kemm il-podcast ieħor qed jixxandar minn madwar id-dinja. Illum tipprova tipprovdi kontenut frisk biex kemm jista' jkun in-nies ifittxuk għaliex bħal dal-podcast pereżempju għandek il-podcast tal-Sky, Taljan, Ingliż, illi joffri xelta wiesa' u ħafna midrabi daw ikunu podcast illi jitkellmu fuq il-passat meta kienu jilagħbu huma ex-players u mbagħad issa x'qed jaraw issa u x'kieku huma fid-dugout x'jagħmlu. Allura joffru dak it-tip ta' kontenut li min qed isegwihom iżommu wieqaf minn dak li jkun qed jagħmel biex jisma'. Allura għalina l-Maltin li forsi r-riżorsi tagħna huma ħafna iktar ristretti u limitati, tipprova tagħmel minn kollox biex kemm jista' jkun tkun frisk u ma tibqax għaddej bl-istess riċetta. Il-biċċa Clinton li diffiċli tkun frisk għax waqt li inti qed tifriska ruħek qed toħroġ storja dak il-ħin id-direttur jgħidlek dak il-podcast ħilex ieħor bħalu fuq x'għandi għawdex. Jien iktar ngħid frisk fl-idejat iktar milli fil-kontenut. Lemma ġieli anke l-kontenut joħroġlok wieħed dak il-ħin. Ekku, però tipprova llum il-ġurnata pereżempju jien naf jekk ma tallimna xejn pereżempju mill-COVID tallimna illi m'għandekx għalfejn tmur tagħmel intervista bil-mikrofon u bil-kamera miegħek. Illum kważi bil-mobile wasalt u għamilt intervista. Jekk illum tagħmel intervista ta' malajr, flok qabel konna nagħmlu telefonata, illum il-ġurnata nagħmlu Zoom call, Teams call, dak li jkun daħħaltu live dak il-ħin qed tara wiċċu tara l-espressjoni flok tisma' l-vuċi. Flok tisma' l-vuċi biex jiġri dawk huma affarijiet li tallimna, però llum il-ġurnata kif qed ngħidu kważi illum taħdem it-televiżjoni u r-radju għas-social media għaliex is-social media f'Malta u ngħid f'Malta partikolarment għaliex nemmen illi fl-Italja t-televiżjoni għadha b'saħħitha ħafna. Fir-Renju Unit nemmen li anke fir-Renju Unit għadu b'saħħtu ħafna u kultant tgħid imma aħna għal xiex jisna nħossuna antik kif dak illi nagħmlu, però mbagħad tara l-BBC pereżempju l-istess settijiet, l-istess kontenut, inkollu jxandru l-aħbarijiet. Ma tantx inbidel l-istil tagħhom, però xorta għadhom infittxija. Ġifieri kultant għaw min jgħidlek never change a winning team. Kultura, ma hija kultura. Għax tennutuhom anke inti sifilt rajthom barra jilagħbu ċerda. Taljan, Ingliż jaqbad il-flok tat-tim iżomm jew u kollum kien jiġri l-Ingliż iktar mit-Taljan. Il-Malti mhux hekk. Il-Malti sejjer il-logħba jilbes tal-belt tal-Furjana. Imma mbagħad daqshekk. Imma l-Ingliż il-ħarġa tiegħu anke tgħid
Jamullak bil-flok tal-Manchester United, eżempju. Huwa differenti. Naħseb li hija kwestjoni ta' mentalità u Għadek mentalità. Jiena dejquni l-argumenti li għodu jgħidu isma' in-nies ma jmorrux l-istadium għax illum għandhom varjetà ta' x'jagħmlu. Jiġifieri l-Ingliżi m'għandhom x'jagħmlu. Mhux veri. U Taljani m'għandhom x'jagħmlu. Jaraw. Li ma jmorrux l-istadium qed ngħid. Iva, ma jmorrux il-stadium. Ma jaraw fuq segwu. 100%. Segwu. 100%. U daw jidru bin-numri, ġifieri jekk tara n-numri tal-partiti li jaraw in-nies minn ġod jarhom. Tkun taf illum il-ġurnata. Jien nara is-sibt li għadda. Ma tawx l-MFA u l-MPL minħabba karnival għandini fem jien s-sibturħa. Mort l-żaj li t-tifel l-lum gowle li dak jaqret li imma tiju għaddit għax gow ma tawx viva karnival għak bada jkanta. Iġifiri nimmissjaħ il-futbol Malti għet nitkellem, mux futbol barrani, dak differenti naraħu għol. Imma l-futbol Malti specialment daraħħa kemilu issa bl-MPL u l-lob u jarġaw jintlabu, mizziet saħħa, għet joġobni jien. Jien mux għet joġobni fil-programmi tijak, issa meta nsemmi tijak, nsemmi tal-oħrajn kollha. Għax qed indur ħafna minnhom dis-sena minnkom bis-serjetà. Ħafna mill-mistednin qegħdin ħin kollu jattakkaw li hawn il-barranin. Hawn wisq barranin, m'għandniex ċans għall-Maltin. Però jien nibqa' ngħid li bis-saħħa ta' daw il-wisq barranin lill-livell l-ogħla ma nafx biex miegħek ninten. Naqbel miegħek ta' però naħseb li rridu nsibu bilanċ. Ma kif? Smajtek tgħidha dil-ġimgħa. Jiena minix favur li niftħu suq totalment għal 11 plejer barrani jilab fl-ewwel 11 mill-ewwel. Għaliex jien Malti. U għaliex jien Malti nemmen illi u nibża li aħna ġa fit-timiet nazzjonali tagħna maħniex nagħmlu xi kapolavur ta' barra minnu. Però b'din l-introduzzjoni ħadd tkun naħseb il-mannara biex il-plejers Maltin ma jalabux fl-għala level u jekk ir-rankjati ma nafx f'kemm il-mija fil-FIFA rankings nibqgħu niżlu l-isem. Imma x'tagħmel? Għalhekk qed ngħid tissib bilanċ bejn dak li għandna, dak li kellna, għax dak passat nistgħu nitalmu minnu u fejn irridu mmorru. U għalhekk naħseb illi ir-regolaratur f'dan rigward għal-MFA irid tpoġġi bil-qeda ma' stakeholders kollha u tara fejn tixtieq tmur. Ma nistgħux jekk konna qed nagħmlu paragun mal-futbol Ingliż u l-futbol Taljan li anke dak il-paragun sa ċertu punt mhuwiex tajjeb. Però il-paragun tagħna fejn jidħol barra ma nistgħux inkumparaw ruħna għax l-Ingilterra fil-Premiership jew fis-Serie A suq miftuħ, eċetera, eċetera. Aħna maħniex dak il-level. Aħna ta' fejn aħna level, aħna l-level ta' Serje C2 jew Serje D. Hemm il-level tagħna, m'hemm irridu qablu. Jiena ġiblek argument ieħor. Lura l-2020-2021 jien kont għamilt studju parti mill-masters li kont għamilt jiena fuq is-sostenibilità tal-futbol Malti u kif tmexxija tajba tista' twassal għal sostenibilità fil-klabs Maltin. Sa dak iż-żmien bikburija ngħid u ma naf taħir ma kien hawn l-ebda studju hawn Malta li sar u da ovvjament ġie verifikat mill-Università fl-Ingilterra. U nieħu pjaċir ngħid illi 3/4 tal-affarijiet li semmejt jien fl-istudju tiegħi ġie attwat mill-MPL fl-aħħar sentejn. Xi ħaġa tajba, mhux għax ivvintaħħa Clinton, dak Clinton ma vvintax id-dinja, però kien hemm idejat li naħseb jagħmlu sens u ġew utilizzati. Però aħna għandna Maltin kapaċi, imma mhux kull Malti huwa tal-istess livell. Taf l-iskola. Ikollok klassi 24, sej minix edukatur sewwa, kollok klassi 24, ikollok 2-3 4 f'klassi jibrillaw. Ikollok ċorma tan-nofs li jew jistgħu jagħmluha jew sfortunatament dak il-livell tagħhom, u sfortunatament ikollok 4-5 li jibqgħu lura. Jiġifieri l-intelligenza mhux ta' kulħadd hija l-istess.
L-istess l-iżvilupp fil-futbol. Talent. Għas talent inti għandek it-tfal, għas tista' tikkompara tfal bejniethom, għaliex wieħed kapaċi b'xi ħaġa, l kapaċi b'xi ħaġa. Però jiena nemmen ħafna fil-Malti u kull min kien Malti tajjeb jilab u labbar minn Malta, mhux ħansemmilek il-ħuk, għax kulħadd isemmihu. Imma kien hemm issa daħħa Mhux marru xi ħansemmilek 20 il-Michael Malti Mifsud, barra il-Landry- u ma nġabux il-Landry- wara sitt xhur ġew bumba lura. Jiena nemmen żewġ affarijiet. Il-Malti mhux les li jistenna, m'għandniex paċenzja u kultant l-isfortuna wkoll. Għaliex pereżempju jekk taqbad mill-każ ta' Matthew Gullajmir, jien ma nemmix li Matthew Gullajmir xtaq jiġi lura Malta. U nemmen illi ma kellux alternattiva oħra fiċ-ċirkostanzi għaliex trid jilab. Żgur ma rridx jiġi lura Matthew Gullajmir. Ma kienx qed jitħallas, Hemmhekk ma kontx qed titħallas, għal dak kon ħaniġi, jekk ma kontx qed titħallas x'ħad tagħmel? Toqgħod hemmhekk, kif ħad tgħix il-familja tiegħek? Ġifieri, jekk immorru ftit żmien lura u probabbli kont għadek qed tirrapporta inti dak iż-żmien, Andrea Ġus meta kien mar mal-Latina u ma' timijiet oħra, kien hemm staġun minnhom ma lab xejn. Imma s-sapporta, u probabbli dak iż-żmien ma kellux il-familja li għandu llum. Michael Mifsud kemm dam ġol Ġermanja u ġol Ingilterra, dam ħafna, tpaxxejna bih. Andrex Kembru ġas inħaber. Damu l-Ungerija, il-Ġermanja u postijiet oħra. Bogdanovic. Stefan Giglio. Imma anyway, Bogdanovic ċaqqas nista' nikkonsidrah bħala Malti bħal oħrajn. Għax ġew Malta u mbagħad ġab iċ-ċittadinanza Maltija, però dam għax irid ngħidlek jien. Meta jmorru żgħar, Stefan Giglio. Stefan Kont Giglio morti jien hemmhekk ta' ġifieri kienu jħobbuh immens, Stefan Giglio kien Alla. Johnny Buttigieg. Sofija. Ma' Brentford. Tmur hemmhekk. Għadhom isemmulek il-Johnny Buttigieg, tmur tara logħba ta' Brentford, kif tgħidilhom Malta l ħaġa jgħidulek John Buttigieg. Ħaber. Justin Haber. L-Ungerija ġifieri għamel ħoss kbir, ġifieri. Nemmen illi tiela ġenerazzjoni, mhux issa, però għaġġija ġenerazzjoni l-comfort zone. Għaliex let's face it. Il-players Maltin u l-players Maltin tajbin jitħallsu tajjeb. U hekk għandu jkun biex ma ninstemax ħażin. Lex player Malti m'għandix għalfejn ħallsu tajjeb, hekk għandu jkun, speċjalment il-players fiċ-ċirku tat-tim nazzjonali jew mal-periferija. Però minu lest li jmur barra mill-pajjiż jaqla inqas biex jgħid li jilgħab barra. Kemm hawn minnu lest li jagħmel dik il-biċċa tax-xogħol? Il-barranin li qed jilagħbu Malta jagħmluha qegħdin. Bil-kontra ngħidlek, il-Malti li għandu salarju ħanivvinta u salarju medju qed ngħid jien ta' 3,000 euro. Sewwa? U ħajmur jilgħab ġol Greċja, ġo Serje D fl-Italja. Semmili, fejn trid. Il-lig tul Ingilterra biex jaqla nofs il-paga. U minn dik nofs il-paga tikri l-appartament fejn joqgħod u sprobbli jikri karozza, eċetera, eċetera. F'dinja materjalista, milles li jagħmilha. Ikollok players, insemmilek lil Marcus Rashford pereżempju, li les li jibqa' mal-Barcellona. Pagan qas milli kellu ma' Manchester United għax qiegħed mal-Barcellona. Dejjem qiegħed top. Qiegħed top, ma' min qed tilab. Però again, da mhux qed nitkellmu fuq 3,000 euro, dat nitkellmu fuq 200,000 u 300,000 euro paga fil-ġimgħa. Jiġifieri mhix faċli nippuntaw iswaba lejn il-plejers tagħna ma jissapportux hemm. Pereżempju, għax inserta ġiri kont niltaqa' magħha u dex iktar kont niltaqa' magħha, qogħdu nitkellmu ftit inhu hi. Ħejli Buġejja. Mal-Inter. Ekku. Mal-Inter. Edha tajdi di. Kemm għandna nisa barra. Edha tajdi. Ditti tissib biċċa flettek fejn toqgħod ta'. Tmur ommatejna ġiri ta'. U mal-Inter. Ara ma taħsbux li ħejli Buġejja edha mlija flus jieħudu xi ftit ta'. Ġifi ibatu. Għalhekk qed ngħidlek, imma jibatu minna ta' żgħira ġbuk. Dik id-differenza li And she's proud of it. Li inti, aħna konna tinsemmu kif bdejna fil-medja eċetera eċetera. Qabel ma tħabbix moħħok kemm ħataqla. Astaghfirullah. Ma qasi il-flus. Ikun taħdom ma tagħmlix. Ikunu sekondari. Il-flus huma sekondari għax għadek żgħir. Għax
m'għandek il-ħadd jiddependi minnek mill-lajxin tiegħek, mis-salarju tiegħek. Qabel popolarità ara Clinton prosit xbett 4 kelmiet sewja wifsma. Jew ma bilx miegħek. Sawwatna naqra ta'. Aħna nsawtu kulħadd mhux qed ngħidulek. Supporter ta' kulħadd, imma l-għadu ta' kulħadd. Imma l-inqas kun hemm. Hemm sodisfazzjon. Sallum għadni għandi 70 sena. Jiġi bniedem fit-triq kemm kont nieħu gost narak bus, kont qed ikanni fadi ġimgħa. Il-mara tiegħi li qatt ma kienet ratni x'kienet imsifra qed tgħix Ingilterra. Għatli, għadhom jiftakruk. Xifieri. Jiftakru. Nis jiftakru ħafna. Nis isegwu u nis isegwu b'attenzjoni. U kultant tibda tgħid dik il-kelma etta u etta żejda jien. U s-probli tgħidha. Tgħidha bla intenzjoni. U dak li jkun joffendi ruħu. Li jiġru. Iva. Però naħseb fix-xogħol tagħna tkun umli u tiskuża ruħek meta jiġriek għaliex. Jien insertajtek. Umani bħal ħadd. Jien insertajtek. Żbalja. Meta żbaljajt u meta żbaljajt skużajt ruħi dejjem. U hekk għandu jkun. Qed tifhem għax hekk għandu jkun. Dik li ġuli. Jien hekk nemmen. Mhijiex faċli anke biex qed tara s-sallum tarġa' ħafna laki iżjed minn qatt qabel għax illum baxar kameras u anka biex itik il-slow-mo, very easy Malta, f'Malta qed ngħid, qabel b'kamera waħda. Il-wan kien ikolkom waħda. Tiftiq daħna kien ikonna waħda n-net ma jqodux dejxu xejn u le għassa tfotti li kollox għax jaħtu u mbi jilħaq dik il-azzjoni ħada. Imbagħad niftakar konna niltaqgħu l-għada, niftakar ma' Marku tajjar miegħek u hekk ħadnijilkom dik il-battu eżatt intom u nitkellmu fuq hekk. Illum le, illum very easy. Kważi ripol 20 jekk mhux iktar minn 20 sena, ġifieri. L-isport inbidel. Imma nerġa' ngħidlek, jekk immorru lura jien nemmen li hawn Malta qed nattiraw barranin. Però il-barranin li qed nattiraw huma barranin illi ma jsibbux aħjar minn hawn. Dik ir-realtà tal-futbol Malti. Ġifieri kważi jien iddeq ngħidhom dal-affarijiet, għax jien ħossni kburi li hemm Malti. Però meta tibda tisma' coaches barranin kif tgħidlu isma' vera ħaġġibu plejer tajjeb, imma il-mument li tgħidlu Malta. Da mhux qed ngħidha jien l-ewwel darba, ta' Joseph Portelli għala kemm il-darba. Għal il-moment li tkellem l-aġent u l-aġent tgħidlu isma' ħanteħ salarju fenomenali. Il-moment li tgħidlu Malta ngħidlek li ġbien fejn ħaniġi Malta, ħaniġi jien. Ġifieri ħan jieħdok lura. U ħatiftakar fuq ma ħanejlek Braunovic, Drasko Braunovic tal-Belt. Plejer tal-ġen. Kien plejer tal-ġen. U Pavel Imraz. Darba, kont qed nitkellem magħhom f'intervista. U kien qalli Braunovic għalli bl-inġeri li għandi Second Division il-Bulgarija ma nilabx. Second Division il-Bulgarija mhux l-Ingilterra jew l-Italja jew il-Bundesliga. Second Division il-Bulgarija jien ma nilabx. Da mhux issa qed ngħidulek. Fuq 20 sena ilu. Insemmilek il-ġija Yildiz tal-Rabat. Għandna, però nemmen. Dak kien jilgħab ma' Galatasaray. 100%. U kellna ġifieri. U kienu jgħidulu. Cruyff ma kienx jilgħab mal-Barcellona. Darba mort rajt logħba tiegħu jien u ground ippakjat, toħroġ bandiera kbira, Yildiz l-imperator tagħhom. Dak kien mill-Bosnja. Għax dak billi Qaleb kien Musulman jibda l-ismu u bidlu Yildiz li hija kewba. Għalhekk Yildiz propja mhux Yildiz kien dak. Imma hekk kien qalli kien ġie Malta jilgħab mar-Rabat dak iż-żmien Premier. U Floriana u mbagħad. U kien wasal biex jinżel. Kellu replejer bajn niftakar. U konna kont nħobb ħafna għammu noħroġ nieħu biex kun birra miegħu personali. U kien qalli nitħaq bil-futbol Malti bus. Ejlu, għaliex. Jgħidli illum jien ħadd il-plejer tal-logħba. Il-ġimgħa l-oħra ħadd il-plejer tal-logħba. Għalli qas 10% mu qed nilab, ma niflaħ nilab ta' kemm kont nilab qabel, għaw nirbaħ il-plejer tal-logħba.
biex tara. Però jena nemmen ħaġa waħda, xina it-tazza nuħu biex nara nofsa mimlija mux nofsa vojta. Nemmen bl-statement li għamlu l-ħamrun matul dan l-istaġun li avvanzaw fl-Europa, mux l-ewwel u t-tielet round, daħlu fil-gruppi. Nemmen il-perċezzjoni dwar Malta jekk bold u bl-underline. Jekk dan is-suċċess li għamlu ħamrun jibqa' jiġi repetut kull sena. Imma mill-ħamrun biss? Le, tieni ċans. U iktar minn klabb Malti wieħed. Għaliex naħseb jiena il-moment, ara jiena segwitu mill-ħamrun u mort barra minn Malta nsegwi l-ħamrun. Biex nara meta nlagħbu l-aħħar partita ma' Shamrock Rovers, bej il-ħamrun u Shamrock Rovers, għax kien hemm differenza? Il-kesħa li kien hemm ġol-Irlanda. Għaliex kieku hemm minn dik il-logħba intlabha f'pajjiżna u ma kienx ikkondizzjonata minn tkeċċija inutli u għal xejn ta' Joseph Mbong, kull ħamrun Spartan sendi hemmhekk. U qed ngħid din vera dik il-partita kieku rebħu ħamru ma kinux jgħaddu għal fażi li jmiss. Però qed nipprova nġib paragun bejn l-Irlanda, parti mir-Renju Unit, li dawn għalihom Irlandiż faċli jilgħab ġal kampjonat Premier Ingliż u ġal l-Iskozja, però l-futbol fl-Irlanda mhux xi futbol wow. Għaxxejn. Però l-livell ta' Shamrock Rovers. il-bet niftakar jien. Il-livell ta' Shamrock Rovers u l-faċilitajiet ta' Shamrock Rovers m'għandhom xejn speċjali iktar mit-Tony Bezzina Stadium pereżempju. Id-differenza ta' f'xini li għandhom stands kull imkien. Però mill-bqija bħala faċilitajiet m'għandhom xejn iktar ta' barra minn hawn. L-istess ground li labu fih Shamrock Rovers jilabu 4 clubs f'Dublin. Dik id-differenza. Jien niftakar u kontem ġbidnija, kont mannet dak iż-żmien u Kit Mitzi ġibida, il-kameraman tafu l-Kit. Ma Aberystwyth, Floriana. Away. Wassu sa-tielet round, atmosfera żball, qabel il-playoffs. Irbaħnielhom, istajna ma kontx Forjanis, fimtni, rabti. Malti. Bat nibki. Kellu ħuħ naqra mgerfex da Richard Buħaġar, mgerfex ta' għamil fuq tiegħu hekk. Ħareġ f'nofsi ground jaqbes kien hemm Rufenoba, ġenninhom. Gangorsta. Andre Rocha da Silva. Ġifieri daw, mhux hemm labna. Ekku. Mux hemm labna ġo Svizzera. Però hemm ġo jiena nemmen l-Irlanda. Għalhekk nemmen f'mexxej tajjeb. Wales hemm Aberystwyth mhux l-Irlanda, Wales. Wales. Jiena nemmen f'mexxej u mexxej tajjeb. Il-President tal-Clubs kollha ħbib tiegħu il-ġurnata. Min hekk viċin, allura forsi imma xorta jkollok kuntatt magħhom. Pero Joseph Portelli kien daħal fil-futbol Malti, b'ambizzjoni. Jien irid immur l-Ewropa. Statement ċar. B'nofs in-nies jitqu. Għax jridu nammettuha. Inkluż il-medja wkoll. Ejwa. Joħlom. B'nofs in-nies jitqu. Jien ukoll qed dan hawn xi qed joħlom. Jien personali hekk. Però x'hemm isbaħ milli toħlom. Blajtu sini da. Kulħadd belaw mhux inti biss. Ma x'hemm isbaħ milli toħlom. X'hemm isbaħ milli toħlom li xi darba tagħmilha. U jiena nemmen li ħamrun, issa tgħidlu vera kien hemm l-input finanzjarju 100%. Bla flus la tagħna qasbus. Però l-input finanzjarju. Il-flus ġejjin. L-input finanzjarju kien hawn qabel ta' Victor Zammi li kien joħolġu miljuni wkoll. Però naħseb illi. Naħseb kienu ġew barranin itjeb minn tal-lum dak iż-żmien. Kienu minqas. Inqas. Jiena għalhekk nemmen u nerġa' mur għall-argument l-ewwel wieħed li bdejna nitkellmu fuqu illi jiena nisfida il-klabs b'mod ġenwin. U l-isfida tiegħi tkun isma' iġġib 14 il-barrani. Ġib 6 on fuq l-istess budget. F'dawk is-6, imma dawk is-6 jkunu top għall-futbol Malti. U tara d-differenza. U tara l-Maltin jekk jikbrux mal-barrani. Hemmhekk se jiġri? Taf li mhux hekk int. Ma naħsibx li ħajġri hekk.
Ma nsirx Sa jżidu. għax naħseb illi. Flajta qiegħda tinsema sa jżidu. Naħseb li qed naraw sam neħirna. Qed naraw sam neħirna għaliex. Il-klabs iridu iżjed. Il-kwantità qatt m'hemm fiha f'kollox. Aħjar ftit u tajjeb milli għandek il-kwantità għaliex ejja nitkellmu dwar il-futbol fil-Premier. Aqbad l-ewwel klabb. Florian hemm l-ewwel u min hemm l-aħħar. Il-Mosta hemm l-aħħar. Kollha għandhom akkademja li tipproduċi plejer 2-3 fis-sena tajbin. Li biftit sports, daw ma jkunux lesti, biftit sports lesti jagħmluha. Jiena li model eċċellenti huwa l-modell tal-Hibernians. Huwa l-modell tal-Hibernians li dejjem b'xi mod u da proven. Il-modell tal-Hibernians huwa proven. Andrew Cohen min kien jafu. U d-diemu dak minn kellu Andrew Cohen. Iż-żmien li bdejt jiena u inti kont irrapporta kamra ma' kamra miegħi, l-lejdri hemm mifsud. U l-Indubizi ċikkunjera. Stenna u daħal. Kemm il-darba rebaħ il-Player of the Year, Andrew Cohen. U kulħadd jgħidlek, jiena li ġobni t-titlu li kien taħ Marlon Gallia llum id-direttur tekniku tal-Gżira, Magic Box. Għax moħħu. Inkredibbli. Juretni li 20 sena ilu. U tibqa' semmi x'ħarġ mill-Hibernians, x'ħarġu minn Nurseries tal-Floriano, x'ħarġu minn Nurseries tal-Pietà u ta' Sliema kien hemm. Għalhekk jiena. Michael mifsud. Għalhekk jiena nemmen. Kollha naqra daqsi. Ġifieri. Għalhekk nemmen illi naħseb li wasanna fi żmien illi nagħmlu pass lura jew nieqfu u ngħidu aħna fejn irdu mmorru. Il-klabb tagħna fejn irdu u jien kieku jien amministratur ta' klabb, kieku jien president ta' klabb, dak li nagħmel. Kien hemm naqbad il-programm dak iż-żagħżugħ tiegħek kien tal-ħibs. Stephen Abella kellu tal-ħibs. Kellek Stephen żgur. Andrea Ġus. Żagħżugħ. Le mhux tiegħi. Lab darba l-ewwel darba għandi kum. Insejt x'ismu. Tal-Hibernians? Ma nsegwix programm. Ma qed narax rajtkom it-tnejn, darba rajt tnejn. U tiskanta kemm jemmen fih, nifsu jemmen li jilab. Għal-ħars mhux hekk. Bus, daw jagħmlu sagrifiċċji. Enormi. 17-18 da. Daw jagħmlu sagrifiċċji enormi ta'. Għaliex aħna nattakkaw lil Malti. U ġieli nkun jien li ngħid walking football, però daw sagrifiċċji huma kbar. Da plejer li jrid għandu commitment. Mit-tnejn, kważi salħat, kull jum, forsi jkollu waħda off fil-ġimgħa li rrid jitrenja lek 3 sigħat. Mhijiex ċajta. Mhijiex ċajta. Ġifieri, is-sakrifiċċju huwa kbir. U ma dawn in-nies ibagħtu l-familji tagħhom. U kemm il-ġenitur qiegħed warah. Diki. Għandi d-dubji. Diki. Għax kull ġenitur int għandek it-tfal. 100%. U t-tfal tiegħi jkompetu, waħda minnhom għax l-oħra da żgħira. Mhux aħjar tistudja. Sabbi li qed tilgħab fil-fuq qiegħda riserv. Jien hemmhekk kien futbol. Jien kont nilgħab il-futbol. Qed tifhimni. 14 sena hemmhekk qalt li trid tiddeċiedi jibni. Ma tistax mill-futbol m'intix ħadd jiekol, trid l-iskola. Kelli nieqaf mill-futbol li nilgħab, issa l-ħila forsi ġietni tajba u komplejt fil-futbol, imma għax kont insegwu l-futbol jiena li huwa apparti x-xogħol tiegħi u għall-ħobbi tiegħi wkoll, ġifieri id-dar sport biss nara. Però hemm min kiel mill-futbol, Hemm min kiel, imma. U kiel sew. Hemm min kiel, imma hemm min kiel u kiel bil-għaqal. Ġifieri fi żmien li kien jilgħab, kien jaf li mill-futbol biss ma jistax jgħix wara 35 sena, wara 38 sena, u qabba professjoni oħra. Jista' jkun fl-isport ukoll. Għax illum għandek coaches, għandek nutritionist, għandek physical trainer, għandek kollox. Illum il-futbol tantu bas. Referee administrator. Illum tantu bas u tuħu pjaċir. Għax jiena wisq nibża li xejn ħajbdew jintilfu dawn in-nies mill-futbol Malti, il-futbol Malti jibda jmut. Forsi tibda l-rwol tiegħek. Imma l-esperjenza li ksibt inti mit-televiżjoni ħadd ma jista' jħodilek. Kbira. Kbira. Jiġifieri huma min laqqak l-isport hija xi ħaġa jiena nibqa' ngħid għadda ta' snin kollha fuq. Però f'kollox hemm. U għad għandi ħbieb mill-futbol. Għad għandi ħbieb waqfuni jitkellmu fuq il-futbol. Nies li jien ma niftakarhomx, ma tiftakarniex buz, għas idejja ma jkolli, għax huma jkunu rawni, ma nkunx rajthom. Qed tifhem? U l-istess, iktar qabel forsi kienu jgħidu l-intobot il-Furjana, intobot il-Ħamrun,
Għadna esperienza ħasissa. Issa me jgħidu għasejdu jgħidu dik. Nimmissjaw bus, nimmissjaw. Għax kien argumenta dak il-ħin. Jentu is probabli dak ma kienx penalty. Dak għandu għalina. 100%. Dak għandu għalina mizzu kon naħdem il-belt. Snin ilu. Meħdej l-lum ħansemmi għax madux jesisti. Ġiraldu tal-gazzetti. Saħdej il-qorti. San minnu. Konna ma nafx. Konna minn nofsiet l-kwarti diħli l-belt, għax għalla ħares kontejt nofs ta' kelma. Mux il-belt, mux kontra l-beltin, ja? Għax il-belt kien niqafin, kont niqaf dejjem. U tu pjaċir, għax sinjal n-niset jarawk, sinjal n-niset jisegwuk, pero jiena nejt wahda, bla sagrifiċi ma jisir xejn. In-nies forsi diffiċ li jifmu. Kemm l-sport jirrikjedi sagrifiċi? Sagrifiċi ta' divertiment ta' ħruġ. Sagrifiċi fiker, titqot attenx tikol. Jekk inti atleta, titqot attent li inti tistriħ kemm hemm bżonn qed tistriħ, tħares lejn l-orek qed titkellem fuq l-aqwa jew wieħed mill-aqwa players qed teżista. Meta kont qed naqra storja fuq Cristiano Ronaldo riċenti, jgħidlek ir-rutina tiegħu x'inqum x'injorqod x'jiekol x'jixrob. Kollox letteralment robot. Imma fil-ground 40 sena għadu jgħamil differenza. U għadu robot. U għadu robot. Ġifiri, fit-televizjoni, per eżempju, inti ma konx tfalli logħba premier. Għad. Meta l-lobiet kienu ma jintlabux fl-istess ħin. Tnejn il-ġimma, tnejn il-sibt u tnejn il-ħadd. Kolla kont imur. Jien meta ma konx nirrapporta t-tieni u t-televizjoni dak iż-żmien, kont nitla nara l-premier. U kolla kont nirrapporta u nqaċċat neditja dak kien fawl, dak kien corner, dak kien Nagħmel dak ix-xogħol l-inqatta l-azzjonijiet biex ngħidu. Bla sagri, imma kemm il-darba ma ħriġx is-sibt inti. Jiena għandi tifel għal 50 sena issa, il-kbir tiegħi, għadu sal-lum jobot il-futbol. U meta tgħidlu għaliex tobot il-futbol imma. Meta missierek għex mill-futbol. Tajjeb għax tinsiex jiena kont full-time fil-futbol, jiena qlajt il-flus mill-futbol. Il-flus tiegħi il-ħobża ta' kuljum. Tajjeb, da għax il-futbol saraq li lilek da di. Tinsiex aħna fest ħdud dejjem. Darba biss ma kontx immur futbol fil-miliet u fil-ġimgħa kbira għax ma kienx isir. Għax aħna kellna gazzetta wkoll. Dak iż-żmien. Jiena fortunat. Mela kellna radio, gazzetta u television. Kienet fil-medja. Tiegħek għawċija u. F-16 sena. Ma mhux ingerfix għax illum ma tax ma minn kien ma minn għadu. F-16 sena jimma l-mara. Ma ħriġx 16 darba s-sitt jien pereżempju. Mhux 16 darba f'sena. F-16 sena ma ħriġx 16. Juri jekk taqbad 16 years għal 16 sibtijiet ma ħriġx. Għax moħħi ma jkunx hemm. Il-ħadd. Fatt jekk kemm għandu żmien? 38 snin. 38. Jarawk fuq television. Dak il-ħin ikun waslu biex jitlu jordu, però għand il-kbira sissa. U fiex tikkompeti? It-tifla tiegħi fil-ġinnastika. Però ndewwaqna għall-futbol ukoll. Għall-grazzi tal għandi xorti lil ħadd kun trid tiġi miegħi. Il-ground? Biex nipprepara l-programm. Jirina il-programm ovvjament marrid nagħmel l-ebda reklam, però jixxandar il-flaxija l-ħadd, però ninżel minn kmin wara nofsinhar ma seti ta' wara nofsinhar. Ma reklam għaliex dan huwa tal-MPL ta' ġifieri tal-futbol Malti da mhux tal-ebda stazzjon. Nimla il-karta tal-fixtures tal-lobiet u ovvjament timla r-riżultati, eżempju 2 b'xejn, 3 b'wieħed ovvjament ta' tifla ta' 2 snin. Imma il-moment li il-mana tgħidilha llum tibqa' mejja mmorru l-bandi, le jiena l-mal-papa. Sissa li għalhekk ngħid minn ċkunitom it-tfal tiddarihom l-isport u l-futbol, l-isport u d-dawwaqhom l-stadiums differenti. Ġifieri jiena. Żgħir għandu senta jarani dadi ċab-ċab. U probabbli jekk tibqa' ddarriħ u tieħdu l-ewwel hemm. Ġifieri jiena nipprova tnejlihom għand dawwaqhom l-isport u naħseb li l-mentalità li ddawwaqhom illum qed ngħixu f'ġurnata li t-teknoloġija, it-tablets, il-mobiles jieħdu over f'kollox u faċli jaljenaw ruħhom it-tfal fuq sofanijiet, eċetera, eċetera. Jekk ma toħodhomx l-ewwel hemm u ddawwaqhom u tinvolvihom, nemmen li ma tkunx qed tagħmel ġid biżżejjed lit-tfal.
Xtaqt nabadda l-argument għax il-biħrajt il-etlek zammit minn għalija l-coach ta' Xewkija. Ġesmond zammit. Jesmond. U għal xaħġa għal li ġiri ġew għaw missirijiet għandu. Tajjeb? Jgħidu lu dat tifel irridu ma'kom. Ma semmix Xewkija, ma ma'kom, Xewkija jibħal is-sena jgħidu ma' Xewkija. Irridu ma'kom. Però marriċċejtju, però titwedni li tilabu 90% tal-lob. Jiena nemmen l-intil tal-ġenituri. U għallom, għallu mu siblu ximkien ieħor. Għallu għax fil-kasa jinti coach, għad tilabu 90% inti. Nkella ħudu ximkien ieħor. Għadda tiġri ek. F'Malta Jiena sepp l-arħaġa ta' l-arħaġa. Edha s-sir ħafna. L-arħaġa minn dejjem kienet isir, da mhux issa biss. Minn dejjem l-intħil tal-ġenituri. L-intħil ngħid jiena għaliex trid tikkwantifika l-kelma ntħil. Ma tażid li kemm tilagħbu, tifel Mingħajr ma noffendi l-ġenituri, però ikollok nies illi jaħsbu li għal-ġid ta' tfal tagħhom nitfa' l-pressjoni fuq il-coach irid jilagħbu bil-fors, eċetera, eċetera. Però fil-verità tkun qed tagħmel pressjoni żejda għal xejn. Għaliex jien nerġa' nemmen, nerġa' ngħidlek dak li nemmen fih. Minu tajjeb ħajjilab. Ħajjilab. Jekk it-tifel tiegħek, jekk it-tifla tiegħek kapaċi ta' salsaw, kif tippretendi li tilapaw? You aim here biex forsi ta' salsaw. Imma impossibbli kieku kulħadd Pelew Maradona. Għax għalina l-Maltin ismani. Jien anke meta mmur nara t-tifla tiegħi f'kantuniera ma nitkellimx għaliex pressjoni żejda fuq it-tfal. Ullum jekk toqgħod tidħol f'dat dettalju m'għandix ċans tkun jistennewk, Ej, x'jiġifieri? It-tfal jistennew kif tmur tarhom. Iva, imma li tfa' pressjoni żejda, li titfa' pressjoni żejda le. Ma bija jistennew. Għax iħossu ma ġiex id-dadjera. Però tfal laqqas nafu kemm qed nikkrejaw l ansjetà bil-pressjoni kollha li nagħmluhom. Li bil-forsi tirbaħ medalja, li bil-forsi tirbaħ kampjonat, li bil-forsi tilab mal-ewwel 11, inkellint m'intix tajjeb biżżejjed. Mhux kulħadd huwa tajjeb. Mhux kulħadd huwa tajjeb għall-istess soġġett. Issa hu minnu komdu joqgħod fuq il-bank tas-sostituti. Kan mor fittex klabb ieħor. Għalhekk għandna isma' għandna l-futbol professjonali jew semi professjonali fil-Premier u fil-Challenge League għalkemm mhux kulħadd. U għandek il-futbol amateur. Titmur tilab amateur, u tilab amateur. Titmur tilab Sunday League football, u tilab Sunday League football. Mhux xart tieħu pjaċir. Issa jiena bad loser, jiena qed nirbaħ dejjem. Għax għal-għars ma tkunx hekk fl-isport, imma enuti titfa' pressjoni żejda fuq daw tfal minn xkunithom, dik li qed nipprova ngħidlek. Jiena nitkellem ma' coaches kif titkellem. Imma jekk ma tkunx tajjeb. Ibda l-isport hekk hemm bżonn. Imma lesti tgħidlu? Għala le. Mela. Il-Pjetà kellhom każ din is-sena. Naf. Il-Pjetà kellhom każ. X'għamlu ħażin il-Pjetà? Jien ngħid li m'għamlu xejn. Jien nieħu pjaċir, inti ġenitur. Għax għalili Walter Arċola din. Inti wis probabbli. Jiena mmur fuq l-allima tat-tfal tiegħi fiex sejrin tajjeb, fiex sejrin ħażin. Fejn huma ħażin, ħanipprova ngħinhom l-tfal. Irdu naċċettaw ir-realtajiet. U di l-problema ta' dal-pajjiż, u di l-problema tal-futbol Malti, li aħna ma naċċettawx. Fiex qegħdin u fejn irridu mmorru. Alla ħares kulħadd nerġa' ngħidlek Pele u Maradona. Kien l-Arġentina fi żmien Pele, ċe il-Brażil fi żmien Pele u l-Arġentina fi żmien Maradona. Kollha kienu superstars daw. Le, però kien hemm it-tim. Ħammur l-livell lokali. Il-belt tas-Sittazzi kellhom tim qawwi għal dak iż-żmien. Kollha kienu jispikkaw, le, il-kollettiv rebaħ. Imma aħna kif nippretendu jisu ħadd m'għandu tfal. Jew kulħadd għandu tfal, imma tiegħi bil-fors għandu xi ħaġa aktar minn ħadd ieħor. Dik il-manija ta' Issa vera li tfal, kulħadd, it-tfal tiegħu kulħadd toħobu muridilhom l-aħjar. Imma ejja jiena irrid tkun onest miegħi, jekk m'iniex kapaċi
Ejli minix Imma per kapaċi. eżempju, il-biraħ, fl-għaxija, kont qed nara Inter kontra Bogt Clint dawk xisimhom. Għax xisimhom ma nafin. U l-ewwel darba li qad bil-qiegħda jiena interist, miskin. Qad bil-qiegħda, ejja, llum ħanifraħ nara. Għax ma daw, somma fraħt. Għax ma daw. Ma fraħt fil-weekend l-għadda u Eh? Fraħt fil-weekend l-għadda. Weekend għadda fraħt imma telefoni kollox dawt. Imma fuq Le, l-qamar? Le, diki. Fuq l-qamar. Imma nistgħu naslu imma Malta tista' tasaf dak il-waqgħax dawn m'hemm stilel ta' Emmismani. dawn m'hemm stilel dawn kollha Mal-Ġermanja. ta' żewġ nazzjonijiet kenniex riżultati ħdej xulxin. Mal-Ġermanja ma kenniex riżultati tajbin. U ma' Turkija fil-passat ma kenniex riżultati Iva tajbin. waħdiet. Iva, waħdiet. Ma da Champions League, eh? Waħdiet. Ismani, jekk kan niftħu issa il-topik internazzjonali. Kellek Wolfsar Il-United, sena jien iżomma l-biraħ, l-United. kolle? Iżomma Kellek l-United. Wolfsar sena l-biraħ. Kapaċi l-Arsenal jitilfullik. B'gowl fl-aħħar sekonda. Il-United ġew eliminati minn Grimsby Town ta' Ullum raġaw tilejn. Issa, jekk jerġgħu jilagħbu kontra Grimsby Town, jekk l-Inter jerġgħu jilagħbu kontra dan it-tim li semmejt inti, Għanna raġi muħra. għandek garanzija li daw ħajrkolhom żgur. Le. Ġifieri, għalhekk il-futbol Imma sabiħ, li ta' aħna ma Ir-Real nistgħux Madrid, naslu Ir-Real hekk, Madrid ma jien, nifux nemnu. Ja, le, li ma nistgħux naslu ma naqbix miegħek. Jien nemmen li rridu nagħmlu. Mux fula f'qara, li naslu. Bħala fuq bażi ta' klabb. Fuq bażi ta' klabb. Ħamrun se waslu ta' Fuq bażi ta' klabb nistgħu naslu ħafna iktar milli fuq bażi ta' nazzjonal. Għax il-klabb nista' nġib il-mini issa ta' klabbet lek jiena. Issa fuq jien għal ma naħseb ta' kettej li fuq bażi ta' Le, nazzjonal. ta' klabb. Fuq bażi ta' klabb. Iva nistgħu naslu. U ngħidu bi gburija, nerġa' nirrepeti. Iva nistgħu naslu. Illum għandna l-għodda kollha u ser ikollna iktar biex nerġgħu mulek għall-istudju li għamilt jien, il-Commercialization Act. Il-ġimgħa għaddiet ġiet enhanced il-liġi tal-kommerċjalizzazzjoni f'pajjiżna. Jekk il-klabs Maltin ħajrnexxielhom ikollhom faċilitajiet li minnhom jistgħu rendu l-flus. U ma jiddependux biss Il-loba tal-futbol. u sugar daddies. Jekk madwar il-klabb ħajolħol infrastruttura b'saħħitha biżżejjed kummerċjalment biex il-klabb jista' javanza, jalla 10 snin oħra nkun Mux kolla jaqblu miegħek ta' ħansemmi dak mi. Di kwestjoni ta' opinjoni. Iva nafna. Jien meta qed ngħid Ma faċilitajiet nafx sportivi. ħażin. Meta qed ngħid faċilitajiet sportivi li inti jkollok ground pereżempju bħal Muwattuni Bezzina Stadium jew il-Victor Tedesco Stadium, illi faċilment inti tista' minnu ddaħħal ammont ta' flus. Issa inti Ma mhux bil-beħ ta' Armani. le. Dik trid ngħidlek jien. Però inti madwar l-stadium tittoħloq kunċett sportiv. Hostel żgħira, hotel żgħira. Alright. Ek iva. Forsi piscina. Il-kontra li Forsi tinfi. ġim li jistgħu jinkrew. Mela hemmhekk għandhom raġu jaqblu miegħek. Bħal huma il-pjanijiet li għandha l-MFA għal ġo taqali. Issa mhux kien hemm redevelopment ta' taqali li ikun hemm lukanda żgħira, għandek il-ġim, għandek il-faċilitajiet, għandek iktar minn ground wieħed illi bihom tista' tattira timiet internazzjonali biex jilagħbu f'pajjiżek u jagħmlu f'camps f'pajjiżek. U fl-aħħar mill-aħħar tikkommerċjalizza il-faċilitajiet tiegħek. Per Pereżempju, eżempju bħalek Claudio Grek għalili din jiena li jrid jagħmel hekk fi ground il-belt. u hekk ġol belt imma. Ġol belt. Però hekk pereżempju taqra studji jien naqra ħafna xi barra minn Malta għaliex minn hemmhekk tista' ġib. Forsi tagħmel reġuni. Minn hemmhekk tista' titgħallem. It-Tottenham Hotspur Stadium huwa stadium meravilja tal-ogħla livell. Li inti tidħol ġo fih u jekk ma tkunx dilettant tal-futbol f'partijiet minnu ma tindunax li ġo stadium tal-futbol. Dal-istadium huwa magħmul b'tali mod illi fl-ewwel pitch tiegħu jintlab il-futbol. Dan il-pitch jidħol fil-ġnub
u taħtu jitla pitch biex jintlab il-rugby. Fl-istess pitch. Maħdum apposta biex meta l-ħaxix jagħmel 3 ijiem ma jarax dawl, jieħu dawl xorta minn taħt u jieħu l-ilma ta' tisqija biex l-ħaxixa ma tmutx. Ġifieri għandek żewġ saffi. It-tielet saff huwa saff fejn joħroġ palk u jsiru l-concerts. Ġel stadium. Ġifieri l-stadium jintuża mit-2 sal-ħadd, apparti salet swali oħra illi hemm biex jintużaw għall-affarijiet. Kemm għat-Tottenham u jekk inti għandek kumpanija u torganizza konferenza hemmhekk tista' tagħmilha, apparti r-ristoranti illi hemm. Illi qegħdin hemmhekk biex meta jkun hemm il-logħba u min irid imur jikol qabel u wara jistgħu jużaw. Imma meta hemm dawn it-tip ta' konferenzi jistgħu jintużaw ukoll. Taħt hemm jekk inti mor bit-tfal hemm il-karting. Ġifieri ara kemm hu multi-purpose. Clinton kemm jiswa għal-tfal tagħna Maltin kieku il-gvern, assoċjazzjoni tibda tella tfal jitilgħu ftit juruhom daw it-tip ta' pitches ħalli f'moħħna nidraw hekk irid ikollna Malta, hekk iridu nikbru Malta. Għax inti llum qed tgħid inti. Jien għandi 70 sena, qed nieħu gost nisimek. Rajta? Jien mhux rajta, jien smajta minn għandek. Issa. Appartanzi l oħra. Daw għandhom dressing rooms. Ukoll qed ngħid l-issa xi ġmiel. Daw għandhom dressing rooms. Kużan nitfawhom hemm nagħlmuhom. 100% mhix faċli. Mhux faċli hawn tant flok in-nies imorru jqogħdu jilagħbu l-ewwel hemm fil-vojt noħduhom hemm darba. Tella 20, 30 kultant. Però għandek tiġi mill-ġenitur ukoll ta' ġifieri li inti trawhem ġo fihom it-tfal li jixtiequ dejjem ħajjer. Jien niftakar u baqataw ġo moħħi. Ġenituri jixtiequhom jikbru. Fl-2003 meta f'Malta kienu saru l-lob tal-pajjiżi żgħar kienet ħarġet dik il-kanzunetta Reaching Higher. Immaħna dik il-kelma bħal don Reaching Higher mhux ma nafux xi tfisser, però ngħixu f'pajjiż illi għandna wisq kumdità minkejja tgergir ta' traffiku. U minkejja tgergir ta' kollox aħna ngħixu. Aħna fiżda. Infiżdin għaliex minn post tal post immorru x'ħin irridu. waslu. U jekk irridu niklu, u jekk irridu nixorbu. Waslu u fil-ħin. Dak jista' jkun waqfuh quddiem il-gate ma jmux imbagħad ftit. Ġifieri aħna ntellawhom ġo bozza tfal minn tkun Inti miżewweġ Awċija, inti tgħix Għawdex? Jien ngħix Malta. Tgħix Malta. Imma l-martej batiet. Ekkon sa ngħidlek. Għalhekk kont ġej inti. Tkun fejn l-Awċin ħatara kemm ibatu. U għalhekk jaslu iżjed ħafna minnhom għax ibatu. Għax hemm determinazzjoni kollu. Għalhekk jaslu iżjed anke fl-eżamijiet. Hemm determinazzjoni. Rid qabel nikkonkludi fuq il-biċċa xogħol tat-Tottenham, pereżempju, xi ħaġa oħra qed tiġi ġo moħħi Tottenham biex kellhom aktar ġifieri. Daw għandhom żewġ dressing rooms kbar. Inti beta jkollok logħba rugby NFL ġod id-dressing room hemm iktar minn 36 ruħ mhux se żball. Ġifieri daw id-dressing rooms tagħhom huma magħmulin apposta forma ta' V. Il-coach jew min kun qed jagħti lecture ikun fin-nofs u kulħadd qed jisma' l-hemm u law. V letteralment kollox maħsub, kollox biħsib. Però it boils down flus. Hemm intefqu miljuni kbar biex saret riġenerazzjoni kbira tal-erja u ovvjament. Però dak bħal kollox, jiġifieri l-investiment irid isir f'kollox. Jekk ma tistudjax ma tistax tasal. Illum il-ġurnata jekk ma tinvestix. Insaqsik tal-aħħar għax naf li inti wieħed milli ħriġt l-istorja fil-bidu u smajt biċċa mill-intervista qasira li kellek fil-programm dil-ġimgħa ta' Joseph Portelli. Tim li Noċerina li dam għandu l-ebda pleri l-affin nazzjonal, serje D tajjeb,
Kellhom problema kienu anka mistgħux jilagħbu għamlu żmien. X'jista' jieħu Malta minnhom daw? ħafna. Għajli. Għax jibdejt dejn imma dawn. Jiena nemmen li dawn nirbħulhom kollha aħna. Naħseb jien. il-Presidenti Maltin tagħna huma kollha presidenti ambizzjużi u qalbhom kbira. Għax mill-futbol Malti ma tieħu xejn lura. Vera. Li toħroġ il-flus u tieħu l-kedet. Jiġifieri aħna ngħidulhom imġiena f'sens tajjeb għaliex kieku mhux huma il-futbol Malti mejjed. Però jien nemmen li ħel jistgħu jibbenefikaw. U jistgħu jibbenefikaw għaliex nemmen. Xeplejs kbar Taljani m'hemm ħaġira panoġerina. Le, però Naħseb. Joseph Portello mhux ħanalmu jien. Ħażin. Però kummerċjalment jaf x'inhu jagħmel. U nemmen nemmen li jaf x'inhu jagħmel amministrattivament ukoll. Għaliex? Il-coach ta' Chelsea tgħidli fejn ħadd tmur. Il-coach ta' Chelsea tissa huwa wieħed minn dawk il-coaches li huwa fil-bubble tal-owners li għandhom iktar minn klabb wieħed. U Joseph Portelli lemmet. Ġifieri jiena nemmen illi sa forsi nuża l-kelma mhux adattata, jista' jiġġagilja il-players minn Malta l-Italja u mill-Italja għal Malta Kelma tajba jiġġagilja tajba. skont l-eżiġenzi ta' Noċerina jekk id-deal jernexxi għaliex s'issa d-deal għadu mhux magħluq u l-eżiġenzi ta' Ħamru. Apparti minn hekk, nemmen li anka players Maltin jistgħu mmorru jilagħbu ma' Noċerina. Mhuwiex tim li huwa ta' Però l-ambizzjoni ta' Joseph Portelli x'inhija? Mhux li l-Noċerina jibqgħu fejn qegħdin. Li jibqgħu tilajn. Li jibqgħu tilajn. Right. U jiena forsi nemmen li bis-saħħa ta' Malti uħor jagħmel il-kuraġġ. U jista' jibqa' tiela s-sellu tal-futbol Malti jekk ikollna niedem ambizzjuż bħal Joseph Portelli u ma nix noqgħod ninsemmi l-Joseph Portelli biss, però huwa ovvjament qed jagħmel għaliex jiena nemmen fil-limitazzjoni tagħhom. Il-President tal-Belt li ma nsellim il-kompliment qed jagħmel il-mirakli u minn fejn tellagħhom Claudio Grech. Il-President ta' Marsa Xlok qed jagħmel il-mirakli Frankie Kakija. President ta' Sliem, il-President tal-Furjana, Johan, Keith Perry. U nibqgħu niżlin ta' ġifieri sal-Mosta għax din fl-aħħar post George Gallia sa tim taqabilhom. L-aħħar post jibda jċaqlaq. Is-Sur Kassar. Darba ma nafx. Is-Sur Kassar ta' ħaltarxin ħażabbar. Ġifieri daw jagħmlu. Għalhekk qed ngħidlek il-kelma adattata ma mhix adattata hija Coaches Maltin qed narahom jiċċaqalqu. jien qed nieħu pjaċir. Aħna għandna coaches Maltin Gilbert tajbin. Aġus, tal-Belt. Għandna l-tejn, għandna l-Pawlu Zammit, għandna l-Ġakxer, għandna ħafna. Li deħlin u qed jieħdu l-punti naqra. Min se jieħu lik? Diffiċli tirrispondi. Naf li ħadd, jien ngħid li Furjana, ma nafx ili ngħidha sa fl-aħħar jew jisparaw li. Jiena ħanejt li l-ħamrun biss jistgħu jitilfuh. Jien ngħid il-ħamrun biss jistgħu jitilfuh għaliex rebħu l-ewwel fażi għalkemm ma tfisser xejn. Florjana rebħu l-ewwel fażi s-sena l-oħra ġifieri u ma rebħux. Però jien dejjem nemmen fil-Malti. U inti semmejt li il-coaches Maltin u jien qed nieħu pjaċir. Onestament qed nieħu pjaċir ta' li qed nara lil Winston Muscat qed jagħmel tajjeb man-Naxxar. Ħafna. Qed nieħu pjaċir nara lil Gilbert Aġus wara żewġ lobiet ħażewġ punti. Qed nieħu pjaċir nara lil Pawlu. Ekku, lil Pawlu Zammit li marma bil-Kirkara u minn hekk ġew hekk. Qed nieħu pjaċir nara l-Jack Sherry semmejtu l-tejn Mikallef li qed jagħmel biċċa xogħol enormi mal-Valletta. Fejn hemm il-Maltin, u nittama li ma nsejt il-ħadd, fejn hemm il-Maltin, sa hawn min jgħidlek bil-Malti sa Malta ħtasal. Imma l-ewwel trid tagħmel statement. Mario Muscat insejna. Mario Muscat, Joseph Grech. L-ewwel trid tagħmel statement f'pajjiżek qabel ma timraħ għal hemm barra. Bilx ma' deċiżjoni li ħamrun inaħħu l-Winston Muscat, ġabilhom
Kultant bidla tejnek ta' Imma Winston Muscat kull ma għamilt minn ġimgħat ġob il-lik il-ħamra. Iva. Ġifieri, Winston Muscat mar mal-naxar u minn hekk ġabhom hekk għalkemm George kienet jagħmel biċċa xogħol tajba, imma bidla kien hemm bżonn. Anka Mark Camilleri kien ħadlu lik il-ħamru. Ekku. Neħieħ. L-istess. F'Novembru kien neħħeħ tas-sena ta' wara. F'Novembru tas-sena ta' wara. Però il-Malti jaf il-futbol Malti sewwa. U isma' aħna għandna coaches Maltin bravi. Aħna għandna coaches Maltin bil-UEFA Pro. L-lum għadżin jitalmu. Ġifieri, illum il-prerequisites tal-kampjonat Premier, inti biex tikkoċi fil-kampjonat Premier, inti kollok l-ola liċenzja possibbli fid-dinja. Il-UEFA Pro. Il-UEFA Pro. Sajna l-ħin, thank you ħadwa s-nitkellem jgħak, ħafna, għadna diskutu ix-xogħol tagħna fl-istess ħin ta' qabel tal-lum dejjem baqa l-istess. Però l-uniku ħaġa li hemm huwa li aħna nħobbu il-futbol Malti. Għandna nħobbuh, nemnu fih, ingegru meta ma jkunx miexi tajjeb, però xirriduh miexi tajjeb. Uxek? Xek rejt. Għasien dik l-ambizjoni tiegħi. Nikkritika għax nixtieq nara aħjar. Mażgur. Mhux għax rrid nakkes il-mina timexxi. X'ħan jieħu billi nakkes Prosit ta' xogħol kollu li qed tagħmlu. Ħanejt prosit ta' xogħol kollu li kont nagħmel qabel jien, però m'għadniex nibda, m'għadniex nagħmel dak ix-xogħol li qed tagħmlu intom. Ix-xogħol iktar diffiċli u fih iktar. Però prosit u ħajjar it-tifla. Grazzi tal-istedina. Thank you. Ciao.